Madwar 34,000 pensjonant ieħor se jkunu qed jirċievu aktar minn 20.5 miljun euro bejniethom sa tmiem dan ix-xahar. Dan tħabbar mill-Ministru responsabbli Michael Falzon fejn ħabbar li fit-tmiem ix-xahar ta' Mejju qed jingħalqu qatt ta' proċessi ta' aġġustamenti li se jwasslu għal aktar titjib fid-dħul tal-pensjonanti. Dawn se joqtu lil sezzjoni ta' pensjonanti imwilda qabel l-1962 u li magħhom kienet saret inġustizzja minn Gvern Nazzjonalista flimkien ma' pensjonanti Romol u tas-servizz fost oħrajn. Il-Ministru spjega kif il-pensjonanti mwilda qabel l-1962 ilhom mill-2024 garantiti żieda bażika daqs dawk imwilda minn dik is-sena l qudiem u bekk se tkompli tissewwa l-inġustizzja li nħolqot fl-2006. Bħala parti mill-proċess ta' aġġustament, dawn il-pensjonanti li dħul tagħhom u ogħla mis-ceiling kif qed ikun rivedut qed jieħdu żieda addizzjonali fil-pensjoni tagħhom. Kollox, minn din il-miżura qed igawdu mal-20,000 pensjonant, inkluż dawk Romol li din is-sena se jirċievu 16.5 miljun euro bejniethom. Meta sentejn oħra jintemm dan il-proċess, l-ogħla dħul pensjonabbli se jkun l-istess għall pensjonanti kollha, irrispettivament meta twildu. Il-Ministru Falzon semma wkoll iż-żieda addizzjonali għall pensjonanti Romol, fejn dan il-proċess se jwassalhom biex jirċievu l-istess rata ta' pensjoni li kienu jirċievu l-konjugi tagħhom kieku għadhom ħajjin. Ma' 7,000 persuna qed jgawdu minn dan id-dħul addizzjonali li din is-sena se jammonta għal madwar 2.5 miljun euro b'kollox. Sa dan it-tant tlesta wkoll il-proċess li bih l-ammont ta' pensjoni tas-servizz li ma jiġix ikkunsidrat għal fini tal-pensjoni tas-Sigurtà Soċjali jiżdied 200 euro oħra għal 3,866 euro. Il-Ministru Falzon rimarka li dan hu gvern li jwettaq aktar minn dak illi jwiegħed. Aħbar pożittiv oħra, aħbar fejn għal darb'oħra qegħdin ninkomplu investu fin-nies, qegħdin ninkomplu investu f'dan il-każ fil-pensjonanti. Pensjonanti li sa l-aħħar dan ix-xahar ħajkunu raw 3 proċessi ta' aġġustament kompluti. Investiment ta' 20 miljun euro oħra, oltre dak li ħabbar fil-budget. Naraw aġġustament għal dawk li twildu qabel 1962 li Partit Nazzjonista dirlu li kellu jwaddabhom fit-tieni klassi. Aġġustamenti oħra fil-pensjonijiet ta' Romol illi issa waslu biex jiblew jirtu għasija u aġġustamenti uħor ukoll fejtu l-persuni li għandhom il-pensjoni ta' servizz. Gvern li wetta mhux biss dak li jwiegħed imma li jmur oltre. Gvern li dejjem hemm għan-nies u man-nies.